Huwa vera li dan il-lob li inti beda bħala hobby jista' jkun li kien hemm xi parti minn ħajtek li kienu affettwati b'mod ħażin, anke relazzjonijiet li kellek mal-familja, forsi b'mod finanzjarju? Kienu ħafna problemi li saħansitra kont nerfa' idejja fuq persuni għal-qalbi ħafna u li ikunu hemm tajnuna kont noħodha kontra tagħhom. Kont nizvoka f'dan bir-rabja li kienet taqbadni. Hija esperjenza mill-lar. Ma nixtieq il-ħadd jgħaddi minnha llum inqis ruħi bħala bniedem fortunata ħafna li għaddejt bittru ġdid li qed dan il-bittju daqshekk diffiċli. Kienet eżatt kienet tiġini bħala rabja kbira billi kont nagħmel hekk kont nizvoga f'dan l-affarijiet. U vittju jiġi fil-ieħor minn vittju qabad vittju ieħor kien il-bidu ta' kollox. Il-bidu li wassalni kważi għal snin ta' ħajti. Vittju ieħor ta' xiex? Vittju tax-xorb, tħol id-dar inkisser. Kienu jieħdu ħafna affarijiet li badejt ħafna konsekwenzi fuqhom. Jiġifieri mittejt fuq 5,000 euro f'xahar. Mill-inqas. Sewa. Dawn nimmaġina jkun hemm riperkussjonijiet trid tkun trid tagħti l-flus nimmaġina b'xi dejn. Eżatt, titellef titla blużura mbagħad nies jiġru warajk, teddit, swat minn kollox. X'inhu l-appell tiegħek għal nies li kienu jinsabu fl-istess problema li kont inti? Ma jibdewx, laqqas ċuċati żgħar għax miż-żgħir jiġi l-gwajr kbir imbagħad.